Giannina Cutajar. Semmajt leħni għall-ewwel darba nhar 13 ta' Frar 1893. Kont tifla wara 2 subien u missieri tgħix kemm feraħ bija. Meta għamduni fil-kolleġjata ta' Burmla tawni l-isem ta' Giovanna, Victoria u Paulina. Illum tafuni bħala Giannina. Missieri Angelo Cutajar kien negozjant tal-imbit u ommi kien jisimha Marianna. Ħuti subien kien jisimhom Leone u Carmenu. Il-ġenituri tagħna kienu jħobbuna ħafna. Fil-fatt missieri kien jgħidilna sikwit biex ngħixu tajjeb u wkoll naħarbu l-kumpanija ħażina u biex nibqgħu nħobbu ħafna lil Ġesu. Ħuti kienu jmorru l-iskola imma għalina l-bniet ma kienx hemm naħseb. Ovvja aħna l-bniet kulħadd biex jimmaġinana li la nikbru aħna nibqgħu id-dar nduru bir-raġel li niżżewġu u wara bit-tfal tagħna. Fortunatament għalija kienu jiġu jalmuni id-dar xi għalliema li missieri kien iħallasom għax ngħiduha konna xi ftit sinjuri. Kont għadni żgħira ħafna meta minn Burmla morna noqogħdu raħal ġdid. Id-dar tagħna ta' raħal ġdid tgħidx kemm kienet kbira. Missieri kellu aktar post fejn jagħmel u jbieħ l-imbit. Nies minn Malta kollha kienu jiġu jixtru minn għandna għax kważi kulħadd kien jaf kemm kien tajjeb l-imbit tagħna. Kelli dak kollu li nixtieq, pupi, lob u x'nafien. Ma kinux ifissduni tafux. Kont inħobb niċċajta, nitkellem u nilab, imma waħdi kont niddejjaq. Ma kellix ħbieb tal-qalb u lanqas ħuti daqsi jew tampari. Veru kont niddejjaq waħdi. Meta il-ġenituri tiegħi indunaw b'dan, ġabu tifla lil Giuseppa de Giovanni biex toqgħod magħna. Kienet qisha oħti, ommi u missieri kienu jismgħuha daqs kieku t-tifla tagħhom. Issa ma kien jonqosni xejn, ma Giuseppa kont naqsam kollox, niekol, nilab u anke nitlob. Giuseppa baqgħet miegħi sal-aħħar. Ħafna drabi fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu kont imur ħdejn missieri fil-ħanut tal-imbit li kellna ftit il fuq mid-dar. Għalkemm kont tifla mistħija ma kontx mill-kwieti, darba waqt li kont fil-ħanut ħdejn missieri ġie jixtri mill-ħanut raġel li kellu żiemel. Iż-żiemel rabtu wara l-bib tal-ħanut u dan ir-raġel beda jitkellem ma' missieri u jien mort ħdejn iż-żiemel. Ħallejtu, tlajt fuq is-saldatu u bdejt insuqu. Imma ħej, iż-żiemel telaq bija u kważi sfratta, għajjimt paniku kbir. Xi nies imbagħad qabdu lil dan iż-żiemel u malar daħlu ħdejn missieri jgħidulu x'ġara. Tajtx kemm kien ir-rabja miegħi. Qalli biex din ma terġax tirrepeti ruħha. Inkwetajtu miskin għax stajt weġġajt jien u anke stajt weġġajt lil ħaddieħor. Bdejt nikber. Hija Carmenu sar jaf qassis żagħżugħ li tista' tgħid kien jgħallmu ħafna. Dan il-qassis kien jismu George u kien jgħallem u jipriedka kull fejn seta'. Kien jgħallem fit-toroq, fil-kampanja, kullimkien. Don George kien qed jara li n-nies kellhom bżonn jitgħallmu biex isiru aħjar. Kienu ħafna dawk iż-żgħażagħ subien li bdew jitħajru minnu u bdew jitgħallmu biex bħalu jkunu jistgħu jgħallmu wkoll. M'hemmx għalfejn ngħidilkom, hija Carmenu kien wieħed minn dawn iż-żgħażagħ li beda jieħu bis-serjetà it-tagħlim ta' dan il-qassis. Wara ftit sar ukoll membru tal-għaqda tal-mużew li Don George kien beda. Ovvja li Carmenu kien jiġi id-dar u lili u lil Giuseppa kien jirrakkuntalna x'kienet jagħmel dan il-qassis. In-nies kienu jifhmu dak li jgħidu dan il-qassis, Don George kien bniedem li jħobb ħafna lil Alla u xtaq li n-nies iħobbuh bħalu. Hekk qed jien meta ltqajt miegħu wkoll. Don George kien jiġi ħafna drabi raħal ġdid u meta kien jiġi hija kien jistidnu għandna. Hemm iltqajt miegħu jien. Kelli madwar 14-il sena u iva tiskantawx, kont għadni nilab bil-pupi. Le, mhux għax bela, imma dak iż-żmien ma konniex nikbru mill-ewwel bħalkom. Kont għadni żgħira iva meta smajtu jitkellem għall-ewwel darba. Kemm kien iħobbu lil Ġesu. Il-kliem tiegħu ġelni naħseb bis-serjetà dwar Ġesu u hekk ma nafx kif bdejt inħoss ix-xewqa fija li mhux biss it-tfal subien u l-irġiel isiru jafu aktar lil Ġesu, imma il-bniet ukoll. Bil-għajnuna ta' missieri u l-aktar ta' ommi bdejt nagħmel dak li kien jgħallem Don George.
Ma kienx faċli li nwarrab dawk l-affarijiet li l-aktar kienu joġbuni u allura kienu qed jgħinuni ninsa jew inħobb anqas lill-Alla. Imma bdejt u rnexxieli bl-għajnuna tal-Alla. Kull darba li Dun George kien jiġi għandna, qalbi kienet timtela bil-ferħ u tgħix kemm kont noqgħod attenta nisimgħu jew noqgħod nitkellem miegħu. Dun George beda jiġi għandna b'mod aktar regolari. Kull darba li kien jiġi għandna kien ikellimni. Darba minnhom hija Carmenu ġi fuqi u qalli li Dun George kienet jarani adattata biex ngħinu jiftaħ qasam tal-bniet fejn huma jkollhom post fejn jitalmu fuq Ġesu bħas-subien. Ngħidilkom li ma nafx kif ħassejtni, hija nkoraġġieni biex nidħol għal dan l-appostolat, anke ommi għenitni biex nidħol għal din il-biċċa xogħol qaddisa. Dun George bħal speċi kien ara x-xewqat tiegħi. Qedtilkom jien dejjem xtaqt li l-bniet u n-nisa jisiru jafu jħobbu aktar lill-Alla u għalhekk jien aċċettajt. Ma kienitx faċli tafux, issa ta' 16-il sena kelli niddeċiedi li ma jkollix arus biex insir kompletament ta' Alla, kelli nibqa' bla ma niżżewweġ. Mhux faċli, imma mhux impossibbli. U iva, irnexxieli nagħmlu dan. Dan kollu ġara lejn it-tmiem tas-sena 1909. Dun George beda jiltaqa' miegħi u jurini dak li xtaq minni. Beda jallimni, jgħinni u jagħtini dak kollu li kelli bżonn biex ix-xewqa tiegħi li Ġesu isir maħbub minn aktar nies tirnexxi. Fimt mill-ewwel li jien issa kelli nsir aktar inħobb lil Ġesu fuq kollox u fuq kulħadd. Kelli nkompli nitgħallem biex inkun nista' nagħllem u l-fatt li kont naf naqra u nikteb kienet setgħini żgur. Iva, jiena fimt li Dun George taqni nkun persuna tajba għax inħobb lil Ġesu u bl-akbar imħabba lejn Ġesu inwasslu lill-oħrajn. Hekk xtaq minni u fuq hekk bdejt naħdem. Wara li tlabt il-permess lil kappillan ta' Ħaltarxien għax raħal ġdid kienet għadha mhux parroċċa, bdejt nagħmel fil-prattika dak li xtaq minni l-fundatur Dun George. Missieri kien tani maħżen fit-triq Santa Monika u bdejt nużaħ bħala l-ewwel qasam tat-tagħlim għall-bniet nhar l-10 ta' Jannar 1910. Ma bqajtx waħdi tafux, ġew jgħinuni 12 tfajla oħra li kienu Rebecca Gibson, Giuseppa Cutajar, Giuseppa De Giovanni, Gianna Caruana, Rosaria Sofia, Carmena Galia, Paolina Galia, Carmena Rizzo, Carmena Darmanin, Lizzie German u Vincenza Borg u l-aħħar iżda mhux lanqas oħti Giuseppa De Giovanni. Jiena kont nallem lil dawn it-tfajliet u kont naddilhom dak kollu li kont nisma' mingħand Dun George preka. Billi kont naf naqra bit-Taljan, kont infittex ukoll xi materjal li seta' jgħinni u jgħin li tfajliet li ġew jgħinuni u biex niffurmaw irwieħna aħjar. Kont nieħu n-noti u ngħaddihomlhom bil-Malti. It-tagħlim kien jgħin lilna personalment u kien jgħinna wkoll meta nagħlmu lil tfal bniet li kienu jiġu għandna bil-gżuzz biex jitgħallmu. Għandkom tkunu tafu li fil-bidu fil-maħżen la kien hemm bankijiet u lanqas siġġijiet. Tafu x'għamilna? Kemm aħna l-kbar u anke tfal bdejna nġorru xi ġebel. Missieri tani xi twagħvel tal-injam u poġġejnihom fuqhom biex almenu ikollna l-bankijiet. Dun George talabni biex inkun responsabbli ta' dan l-ewwel qasam. Jiena kont l-ewwel superjura ta' dan il-qasam u hu ħalla kollox f'idejja. Kien jgħinni biss imma mhux jindaħalli. It-tfal u ż-żgħażagħ bniet bħalma qed kienu jiġu ferħanin biex jitgħallmu u huma ġejjin lejn il-maħżen kienu jkantaw ejjew immorru l-mużew, il-mużew immorru bil-qalb għax nitalmu ħafna talb immorru għand Giannina biex nitalmu id-dottrina. Il-bniet komplew jiżdiedu tant li l-maħżen ma baqax jesana ġieli kellna nagħlmu barra fit-triq sakemm missieri bi ftit flus kien krilna dar fil-kantuniera tal-istess triq u hemmhekk kellna aktar kumdità biex nagħlmu. Kont nieħu gost nagħllem imma kont aktar nieħu pjaċir meta tfal kont ngħinhom jersqu aktar lejn Ġesu bil-qrar u bit-qarbin. Infatti kull 8 ijiem li t-tfal kont noħodhom il-Knisja biex iqerru. Rid li t-tfal ikunu kuntenti
U allura kont ukoll flimkien ma' sħabi noħroġ lil dawn il-bniet u tfajliet xi ħarġa lejn wid blandun biex nieħdu pjaċir nilagħbu u nitkellmu fuq l-arja pura u niggustaw il-ġmil tan-natura li kien tagħna l-ħallieq. L-għaxqa tiegħi u ta' sħabi kienet dik li b'responsabilità kbira inwassal l-tfal biex jirċievu lil Ġesu għall-ewwel darba. Kont nallem l-tfal dwar l-Ewkaristija u wkoll kont ngħidilhom stejjer kemm kienu jieħdu pjaċir it-tfal jisimgħu fuq l-akbar ħabib tagħna Ġesu. Wara sena mal-qasam ta' raħal ġdid żdiedu Bormla u l-Imsida. U wara n-numru kompla jikber, mal-oqsma beda jikber ukoll in-numru ta' soċi u allura aktar tfal u tfajliet setgħu jsiru jħobbu aktar lil Ġesu. Raħal ġdid konna niltaqgħu biex nagħmlu l-laqgħat tagħna. Dun George kien jiġi jkellimna ta' sikwiet u jagħtina xi pariri, imma fit-tmexxija dejjem ħalla f'idejja. Lili għamilni Superjura Generali biex bħal nieħu ħsieb l-oqsma kollha u s-soċji tagħhom. Issa ma bqajtx magħluqa ġo raħal ġdid biss, bdejt indur l-oqsma, kont immur jew bil-mixi jew ma' missieri li bil-paċenzja kollha kien joqgħod iwassalni fejn irrid. Kont nirkeb il-karrettun jien u missieri jsuq. Kemm kont nieħu gost niltaqa' mal-magħżulin, tfajliet ta' bejn 12 u l-14 sena għax f'dawn kont nara l-futur tas-soċjetà, kont nara kemm permezz tagħhom aktar tfal u tfajliet isiru jarfu, iħobbu u jaqdu lil Ġesu ħuna u Alla missierna tas-sema. Kien is-Sibt 12 ta' Settembru 1914 meta mietet ommi Marianna. Kemm kienet tgħinni u tissapportjani ommi. Dakinhar dort fuq il-Madonna li kellna fil-ġnien u tlabta tgħinni hi. Lill-Madonna kont inħobba u anke lil Ġesu kont nieħu gost inqatta' ħafna ħin quddiem Ġesu Ewkaristija u kull problema li kien ikolli dejjem kellimtu dwarha. Dejjem Enni naċċetta lil mara li missieri xtaq jiżżewweġ xi snin wara li mietet ommi u din ma kienitx ħaġa faċli. Dejjem kont indura l-għajnuna ta' Ġesu fi żmien mhux daqshekk faċli. Kien miegħi dejjem naf, imma fi żmien meta kienu jduru kontrina għax konna nisa nagħlmu għalkemm Dun George kien jgħinni, imma Ġesu biss kien jgħinni nader u naħfer kif kien jgħidilna Dun George. Kien Ġesu Ewkaristija li tani l-qawwa u l-kuraġġ biex ta' 22 sena immur nitkellem ma' nies imqabdin mill-Arċisqof Mauro Caruana meta dan rid jistaqsi u jagħmel inkjesta dwar il-mużew li beda Dun George Preka. Dakinhar bħal dejjem sibt lajnuna kbira wkoll mingħand missieri li ġie miegħi għas-sapport u l-kuraġġ. Jiena dejjem emment li Alla se jgħinni u minkejja li forsi mhux dejjem fissirt il-ħsieb ta' Dun George kollox għadda b'wiċċ il-ġid, alla volja dak iż-żmien kienet xi ħaġa li ħadd ma joħlomha li mara tallem it-teoloġija, tallem dwar Alla. Imma l-aħwa dak li jrid Alla ma jħassru ħadd u l-għaqda tagħna, is-soċjetà tad-Dottrina Nisranija, il-mużew ġiet aċċettata mill-Knisja fis-sena 1932. Kien mument sabiħ li ma ninsih qatt meta l-kappillan Monsignor Francesco Xwiereb aċċetta li fil-kappella tal-komunità tas-soċji interni li tista' tgħid kienu it-tieni familja tiegħi seta' jkollna l-adorazzjoni tas-sagrament ta' kuljum. Donna sija kuljum quddiem Ġesu ma kienx tkun biżżejjed għalija tant li kont ngħid lil sħabi is-soċji interni biex jekk ikun hemm xi sija u ħadd ma jista' jmur għalija, jiġu għalija u noqgħod jien ma' Ġesu. Kont nifraħ u nkun fis-seba' sema wkoll fil-jiem meta konna niċċelebraw l-inkorporazzjoni fejn tfajliet jaċċettaw u jagħmlu patt quddiem Alla u quddiemna li sa jgħixu għal Alla u jsiru membri soċji fil-mużew. Dan kollu tista' tgħid waqaf xi ftit meta f'Malta bdiet it-tieni gwerra dinjija. Flimkien mal-familja tiegħi u s-soċji interni, is-soċji li jgħixu flimkien, konna morna ngħixu ħalsafi il-bot mill-port u mill-belt. Falsafi billi konna numru mhux ħażin tas-soċi, xorta konna nagħmlu dak is-sija tal-im tagħna li nsejħulu assenjatur kuljum. Meta l-periklu naqas xi ftit erġajt bdejt jew aħjar komplejt il-missjoni tiegħi. Kienu ħafna dawk is-soċi li kienu jiġu ifittxuni ħalsafi wkoll. Billi għal-grazzja tal-Alla aħna qatt ma kien jonqosna xejn, kont naqsam dak li kelli ma' kull min jiġi jżurna.
Dejjem hekk għallimni missieri u fejn stajt ngħin dejjem ent kemm bil-flus u anke bit-tagħlim. Fl-1942 wara l-gwerra murna lura lejn raħal ġdid. L-għadu tiegħi tista' tgħid li kien il-ħela tal-ħin. Dejjem għall-grazzja t'Alla kien ikolli x'nagħmel jew nagħllem jew nipprepara xi lezzjoni jew nitlob jew nitkellem ma' xi ħadd li kien ifittixni għall-għajnuna. Kelli ħin għal kollox u kollox kont inħobb nagħmel. Meta fl-1952 bdejt inħossni ma niflaħx, bżajt meta qaluli li kelli bżonn operazzjoni imma ħallejt kollox f'idejn Alla u fiqt u komplejt fejn ħallejt. Imma żmien ma jistenna l-ħadd. Qalbi bdiet tnaqqas u kienu ħafna drabi li sejħu il-kappillan u lit-tabib għax kont inkun bla saħħa u kważi semmut. Imma wara jgħaddi u nkompli għaddejja kif nista'. Nhar il-5 ta' Mejju, xahar tant sabiħ għalija, murt iżżurri għal Sajda. Hekk konna nsejħula meta konna nagħmlu ġimgħa nagħlmu fil-pjazzezz lill-kbar u liż-żgħar li jiġu jisimgħuna. Għamilt introduzzjoni bħas-soltu, fraħt meta rajt lil diversi nies jersqu għall-qrar. Wara mort il-qasam ta' raħal ġdid u kellimt lis-soċi dwar kif għandhom iġibu ruhom fil-għalqa tal-mulej. U rejt il-bżonn tas-sempliċità u l-prudenza u fuq kollox għattilhom jimxu mar-regola biex iva isiru qaddisin. L-għada is-6 ta' Mejju ma mortx il-qudies kmieni bħas-soltu u kif inżilt isfel ma tantx ħassejtni tajba. Għajjat lil Giuseppa, din billi sematni ngħid Ġesu, Giuseppi u Marija jnuni, malajr sejħet lis-soċi interni lit-tabib u lill-kappillan. Il-kappillan tani l-assoluzzjoni u ftit wara li sejjaħt lil Madonna ta' Pompej għalaqt għajnejja għal din id-dinja. Missejt ftit mal-purgatorju, immissa qiegħda nistennik il-ġenna, ħadejn dak li jħobbok u li jinħabbejt. Ħobbu intu koll, ejn lil min tista' u toqgħodx tiftaħar jew turi, għaraf xi jrid minnek Ġesu, aħdem għalih. U minkejja li forsi dbati u tagħmel sagrifiċċji, ħajtek tkun mimlija bl-imħabba, ħatati l-imħabba mhux tiegħek imma ta' Ġesu. Il-paċi miegħek.